Ir-rata ta' implementazzjoni tal-budget għal din is-sena hi ta' 84%. Dan joħroġ mill-pubblikazzjoni it-twettiq tal-budget mill-Kap tas-Servizz Pubbliku Tony Sultana f'laqgħa mal-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana. Din il-figura li qoliet bi 3% fuq-sena l-oħra tkompli turi konfidenza fl-implementazzjoni tal-budget tas-sena d-dieħla hekk kif is-Servizz Pubbliku jibqa' lid il-leminija u amministrattiva tal-Gvern. Dan fl-istess ħin li l-Ministeru għall-Finanzi għaddej bl-aħħar ħidma biex il-budget 2025 jitressaq fil-Parlament nhar it-tnejn 28 Ottubru. Stqarrija mill-Uffiċċju tal-Kap tas-Servizz Pubbliku spjegat kif fil-budget għal din is-sena ġew ippreżentati 423 miżura u għalkemm din kienet qabża ta' kważi 100 miżura iżjed mis-sena ta' qabel, ir-rata ta' twettiq reġgħet jiebet. Intqal li fost il-miżuri li twettqu hemm it-tlestija tal-iskola fl-Imsida li l-ewwel skola kompletament carbon neutral, lotja ta' 500 euro lil kull familja fejn l-ulied ikompli bl-edukazzjoni wara li għalqu 16-il sena, investiment qawwi fis-settur tas-saħħa, inkluż bżieda fil-mediċini b'xejn, rinnovar ta' aktar ċentri tas-saħħa u ftehim kollettiv ġdid tal-għalliema. Il-Ministru għall-Finanzi sostna l-andament ekonomiku b'saħħtu ta' pajjiżna, ipoġġi lill-Gvern f'pożizzjoni li jwassal budget ieħor pożittiv li jgawdu minnu il-Maltin u l-Awċin kollha filwaqt li jsaħħaħ it-tkabbir ekonomiku.